Dak iż-żmien Ġesu mar ħdejn il-baħar tal-Galilija, tela fuq l-għolja u qgħad bil-qiegħda hemm. U bdew resqin lejh ġemad kbar ta' nies li kellhom magħhom zopop, omja, immankati, imbikmin u ħafna oħrajn. Qegħdu f'riġlejh u hu fejjaqhom. Hekk li n-nies kollha baqgħu mistaġba meta raw l-imbikmin jitkellmu, l-immankati qawwijin u sħaħ, it-zopop jimxu u l-omja jaraw, u bdew jagħtu glorja lill-Alla ta' Iżrael. Ġesu sejjaħ lid-dixxipli tiegħu u qalilhom: nitħassarhom lil dawn in-nies għax ġajilhom 3 ijiem miegħi u m'għandhom xejn x'jieklu. Ma rridx inħallihom imorru sajmin li ma jmurx iħosshom ħażin fit-triq. Qalulu d-dixxipli: f'deżert bħal dan minn fejn se nġibu ħobż biżżejjed biex inxebbaw kotra hekk kbira? Xi kemm għandkom ħobż? Staqsihom Ġesu. Qalulu 7 u xi ftit ħud żgħir. Imbagħad qal lin-nies kollha jinxteħtu bil-qiegħda fl-art. Ħas 7 ħobżiet u l-ħut, ratt il-ħajr, qasamhom u tom lid-dixxipli u d-dixxipli newluhom lin-nies. U kulħadd kiel u xaba u ġabru l-bxejjeġ li fadal 7 tiqfief mimlija. Il-kelma tal-mulej, tifħil lilek Kristu. Hemm xi ħaġa f'din id-dinja li verament tista' taqtanna l-ġuħ u l-għaġġ profond li aħna nesperjenzaw. Folla kbira ta' nies inġabru biex jisimgħu lil Ġesu, bla dubju għax kellhom il-ġuħ għall-kelma tal-ħajja. Meta sar fil-għaxija, id-dixxipli ta' Ġesu rridu jibatuhom lura lejn djarhom għax huma ma kellhomx ir-riżorsi biex jitimgħuhom. Huma kkummentaw ukoll li kieku kellhom jonfqu l-flus biex jixtru x'jieklu lil dik il-folla kbira, kienu jridu jonfqu tal-anqas paga ta' 6 xhur. Ġesu, il-ħobż tal-ħajja, ħa il-ftit li kellhom, 5 ħobżiet u 2 ħutiet. U wara r-rat ħaj lill-missieru tas-sema, qasmu lil kulħadd sakemm kielu u xebaw. Il-mulej dejjem hekk jimxi magħna. Ikun ridna nagħtuh il-ftit tagħna bil-fidi u l-fiduċja fih li hu kapaċi jimmultiplikah għal ġid tal-oħrajn. Il-miraklu ta' Ġesu li jitma' il-5,000 raġel huwa l-uniku wieħed irrakkuntat fl-4 Vanġeli. X'inhu s-sinifikat ta' dan il-miraklu? Dan il-miraklu fakkar lil poplu fil-providenza ta' Alla meta temaħħom fid-deżert, meta kienu taħt it-tmexxija ta' Mosè. Dawn meta qabadhom il-ġuħ, Alla batilhom il-manna x'jieklu. Dan l-ikel kien bitħejja għal veru ħobż li jinżel mis-sema kuljum fuq l-artali tagħna li hu Ġesu innifsu. Hu l-uniku li jissodisfa il-ġuħ spiritwali tagħna u min jiekol minn dan ma jmut qatt imma jgħix b'Ġesu għall-eternità. Inti tersaq lejn Ġesu biex tagħtih il-ftit tiegħek fiduċja li hu bih se jibdel il-ħajja tiegħek u tal-oħrajn. Ġesu, il-ħobż ħaj li jinżel kuljum f'kull qudiesa li titqaddes. Jiġi biex ikun il-ħobż li jgħajjex lilna l-koll. Qiegħed tersaq b'qalb safja biex tirċevih? Jew tħallih jistenna waħdu fit-tabernaklu tal-knejjes tagħna?
Mulej, int tissodisfa x-xewqat l-aktar profondi tal-qlub tagħna billi titmana bik innifsek fl-Ewkaristija mqazza. Imlini bil-gratitudni u għatini qalb ġeneruża biex nagħmel ħin għalik biex nipprepara bil-qrar u niġi nintaqa' miegħek fil-quddiesa u tqarbina, anki dik ta' kuljum. Għamel li nkun ukoll ta' xhieda għal ta' madwari biex huma wkoll jiġu jduqu mill-benna li int biss taf tagħti, il-benna tiegħek innifsek. Amen.